Flow tfisser li inti tkun qiegħed fl-aħjar tiegħek, imma b'inqas effort u f'inqas ħin. U inti moħħok qiegħed taw. Eżatt. M'intix qed taħseb x'ha sajjar il-lejla. 28% mill-produttività tiġi mitlufa għax in-nies li nkollu jiswiċċjaw. Eżatt. U inti qed tfakkarni li jiena diena mela ħafna wkoll li niswiċċja, niftaħ email, u mbagħad nirċievi email oħra, u mbagħad niftakar li kelli nagħmel post, mmur nagħmel post, ma nispiċċax, nerġa' ngħid ejja bil-ħaq kelli nibgħad dak il-pagament pereżempju, nidħolna. Hija xi ħaġa li naħseb qed niltaqgħu ħafna magħha fil-ħajja tagħna, u għalhekk qed inħossu n-neċessità li nitkellmu iktar fuq din flow. Aħna l-moħħ ma nikkmandawx il-ħin kollu. Għax kieku nikkmandaw il-ħin kollu, kieku ngħidlek mela għandna dawk il-ħisibijiet kollha tikkontrollhom inti. Jista' jidħolġu flow dak il-bniedem iva jew le. Jekk hu kapaċi li jagħlaq kollox madwaru mentalment, jista'. U mbagħad iddurajt bil-ħin li jiena m'għandix qed nagħmel multitasking fis-sens task switching u mbagħad tgħallimt li nagħmilha iktar aħjar, li nagħmel task chunking. Jiena Clara Jo Sordway, naħdem fuq it-televiżjoni u anka fil-medja soċjali. Passjoni kbira l-fitness u dak kollu li jista' jgħinna biex inħossuna tajbin mentalment u fiżikament. Dak kollu li nitgħallem, nirriċerka u nistaqsi ser inkun qed niddiskutih ma' professjonisti u nies b'esperjenzi li ser jagħtuna għodda li nistgħu nużaw biex ngħixu ħajjitna bl-aħjar mod possibbli. Podcast ieħor reboot ħankomplu nitkellmu fuq dak kollu illi iġenna nħossu aħjar. U niltaqa' ma' affarijiet, niltaqa' ma' persuni, niltaqa' ma' stejjer illi ħajjajnuna ħafna ħanispiraw ruħna minnhom u nippruvaw inġibuhom f'dan il-podcast biex nitgħallmu minn xulxin. Aħna nitkellmu ħafna fuq fitness, fuq well-being, fuq mental health u dil daw l-lodda illi jgħinuna ngħixu aħjar. U Miluċ kelli okkażjoni fejn ippreżentajt din il-konferenza partikolari u kien hawn din l-speaker li vera ħadd pjaċir nismagħha insertat ukoll ħabiba tiegħi għax niltaqgħu ġieli niltaqgħu ma tantx ikollna ċans nitkellmu ħafna ma ġieli niltaqgħu f'meta morru nagħmlu live bats u vera ħadd pjaċir illi aċċettat l-istedina tagħna Defni Grek Kumbo li inti wellness coach Defni. Għajdinna daqxej li għonizgħat għafna tal-joġbok tiġi. Thank you tal-istadina, Klaus. Għajdinna daqxej, kif qed tagħmel dan ix-xogħol li qed tagħmel, kif wasal taliħ? La, jina bdejt il-karriera tiegħi fit-turizmu fil-fatt. Għamilt 12-il sena naħdem fit-turizmu, n-organizza events li jkun jieħu ħafna pjaċir, imma wkoll kien joħodli ħafna mill-enerġija u s-saħħa tiegħi. U meta kien se jkolli t-tifla tiegħi, iddeċidejt li nbidel il-karriera. U kont rajt advert li kien hemm coach li qed ifittex il xi ħadd biex jiġi jaħdem mal-kumpanija tiegħu. U l-advert kien multitasker u għaddik xi ħaġa li jiena nagħmilha tajba ħafna. U bdejt. U meta bdejt naħdem ma' dan il-coach bdejt ninduna l-impatt li qed jagħmel fuq in-nies. Għax jiena kont nagħmel il-marketing, niddilja ma' n-nies, kont nagħmel kważi kollox u kien jagħmel il-coaching. U bdejt nirċivi emails u affarijiet like thank you, kemm biddilt li ħajti, x'influenza dak, u anke bdejt nara kumpaniji ċertu teams qed jimxu iktar flimkien. U għalija kienet vera hekk esperjenza sabiħa u qatt jiena naħseb li għandi x'nagħti wkoll. U fil-karriera li kelli qabel kif għatlek kienet very high energy. U kon nara ħafna nies li qed jispiċċaw kważi burning out. Ħafna nies li kienu fil-dik il-karriera u anke karriri oħra, għax bil-ħajja tal-lum, ifhem, bix-xogħol u hekk mhux faċli. U jiena kelli ċertu affarijiet li kont nuża, affarijiet bażiċi ta' nutrition, ta' fitness, ta' hobbies, li skoprejt li kienu iżommuli rasi l fuq. U għad jiena nixtieq nifoka fuq dik u naħseb li nista' ngħin il-ħadd ieħor biex jagħmel hekk true coaching. Allura bil-kumpanija li kont qed aġġo fiha. U il-knowledge li kelli u l-esperjenza li kelli, iddeċidejt inkompli nistudja għal-coach ukoll. Waqt li qed naħdem mal-istess kumpanija, għadni magħha fil-fatt. U żviluppajt f'wellness coach. Wellness coach. Ġifieri wellness coach x'jagħmel? Mela, wellness coach. Tista' tagħmel ħafna affarijiet. Jiena l-kwalifika tiegħi l-ewwel waħda kienet health coaching. Mela bħala health coach inti tkun tista' tgħin in-nies to live a healthy lifestyle, but to their standards.
U mbagħad tagħżel in-nix tiegħek. U jiena ovvjament la kont qed naħdem ma' kumpanija ta' business coaching iktar kellna klientel li huma fil-business u fil-business hemm gap kbira għax ħafna nies palma kont jiena u palmuma ħafna jaħdmu ħafna imma il-well-being tagħhom hija l-aħħar ħaġa. U il-well-being mhuwiex biss ħaġa sabiħa u ħaġa importanti imma hija ħaġa li tgħinek ħafna fix-xogħol għax inti bil-well-being tista' tolli ħafna l-livell ta' xogħol tiegħek inti tal-performance tiegħek just by taking care of yourself. Ġifieri affarijiet li huma naħsbu li huma bażiċi, ma mhumiex daqshekk bażiċi huma diffiċli ħafna. U bħala wellness coach jiena x-xogħol tiegħi huwa li ngħin dak il-persuna li joħroġ is-saħħa tiegħu bil-well-being, true well-being. U biex ikun jista' jolli il-livell ta' xogħol tiegħu il-livell ta' ħajja. Ekku, ekku, ħajilha iktar il-potenzjal, ħajilha iktar jiżviluppa t-talenti tiegħu u x-xogħol ikollu iktar direzzjoni. Imma jixtaq tinistiednek fuq suġġett il-lili affaxxinani ħafna dal-aħħar u għandha ħafna mistoqsijiet x'nistaqsik. Il-kelma iktar bl-Ingliż hija flow. U din il-kelma flow jien rajt ktieb u smajt ħafna podcast u rajt ħafna artikli fuqha u nixtieq nesplora miegħek għalfejn irridu nitlu nużaw iktar din il-kelma. Imma ħnibdew mill-bidu għal min ma semax b'din it-terminoloġija għalfejn qed nisimgħu ħafna bi flow. X'inhi flow? X'i tfisser? Ħanibdew minn x'i tfisser. Flow tfisser li inti tkun qiegħed fl-aħjar tiegħek. Imma binqas effort u finqas ħin. Jew għalmenu il-ħin ma jkunx fattur li fixklek. U importanti li fil-flow inti tkun qiegħed kompletament immers f'dik l-attività. Tista' tkun xi ħaġa professjonali, tista' tkun attività sportiva, ma jimpurtax. Imma inti tkun kompletament ġo fiha. Palma inti pereżempju tara nies li tisuqu Formula 1 car. Okay. Immaġina inti tkun id-driver, titħol fil-karozza, għandek il-gear kollu, tħoss l-steering wheel, inti tkun qed tħoss kull daqqa u kull sbilanċ li hemm fit-triq. Trid trid ġejja kurva imma inti ma tistax tislowja għax inkella għandek il-karozzi warajk u plus li inti trid tirbaħ it-tellieqa. Allura inti trid tkun f'sens ta' kompletament immersjoni f'dik l-attività. U li inti għandek il-focal point tiegħek, il-focal point tiegħek li inti tispiċċa t-tellieqa. U tal-Formula 1 hija sabiħa kif tispjega flow ukoll għax flow huwa ċiklu. Flow mhuwiex xi ħaġa li inti tibqa' high speed, għax inti bħalma jkollok karozza jekk tibqa' s-suqa il-ħin kollu. Eżatt, at high speed. At high speed x'ħajjiġri. Eżatt. It's going to burn out. Allura inti trid taqbad il-flow, hemm ċertu proċess li l-ewwel tibda bliebes, tibda naqra ħjar u mbagħad tilħaq dak l-istadju ta' flow ngħidulu u mbagħad tagħmel ir-recovery tiegħek biex inti tkun trid tista' terġa' tidħol fil-flow. Ġieri din hija prattikament għalmin forsi qatt ma sema din it-terminoloġija bl-Ingliż, flow hija prattikament xi ħaġa li jagħmel kulħadd. Bniedem qed isajjer, bniedem qed inaddaf, bniedem qed jaħdem, bniedem qed jikteb artiklu. Anyone kulħadd għandu bżonn jidħol f'dik il-full immersion ngħidula għaliex inti ħadu pjaċir iktar tagħmel il-ħaġa u ħatamel aktar bis-sens. Imma ħanibda nistaqsik għaliex għandha ħafna mistoqsijiet nistaqsik fuqha. Għaliex hija importanti li aħna nidħlu fi flow f'kull biċċa xogħol li qed nagħmlu. Pereżempju jiena bħalissa, issa forsi nintilefna għaliex qiegħda konxja tagħha ma nkun inħossni illi għax inkun qed nieħu pjaċir nagħmel ħaġa, inkun fully concentrated f'dak illi qed tgħidli inti u naf fejn irid nasal. Hekk tfisser? Eżatt. U inti moħħok qiegħed taw. Eżatt. M'intix qed taħseb x'ha sajjar il-lejla. Right. Bħalissa inti qed taħseb qed tieħu dak li qed ngħidlek jiena. Jiġifieri qed tagħmel active listening, imma mhux ġust qed tismani biex tirrispondini. U qiegħda fil-mument kif qatt inti. Fil-fatt dik hija ħaġa li tiġri ħafna u dejjem hemm element ta' challenge. Ok. Issa, il-challenge issa tkun fuq kull livell ma jimpurtax m'hemmx għalfejn tkun għolja ħafna, imma biex ikollok dak il-flow irid ikun hemm dik iċ-ċertu element ta' challenge li hemm ċans li ma tkunx kif trid int. Allura dik l-element ta' challenge inti ġelek tidħol fil-moment iktar u
Televa li lek innifsek ħalli tkun l-aħjar li tista' tkun inti. Għaliex it-tnejn un-nies jitgħallmu din it-terminoloġija u għaliex it-tnejn għaliex hija importanti il-bniedem tul il-ġurnata jidħol fi flow f'diversi ħinijiet tal-ġurnata. Hemm xi affarijiet imma għadha l-prattikalità tagħha. Inti meta tkun qiegħda ġo flow, jekk għandek biċċa xogħol x'tagħmel, semmejt it-tisjir pereżempju, jekk inti qiegħda fi flow. U għat, ok, mela ħanġib l-ingredienti, naf xħan sajjar, għandi idea xħan għamel u nishtiq nieħu plat li ħajjider hekk ħajkun salad, per eżempju. U tibda tagħmilhom. Jekk ma tkunx ġo flow, inti ħatajt, ok, ħanaħseb stenna, xirrid nagħmel iktar illum, ajjar rid nibgħad dik l-email, stenna ħammur nagħmilha u nerġa' niġi, ħan għamel hekk. Mela inti kemm ħaddum iktar biex tagħmlu dak is-salad? Ħaddum ħafna iktar ħin. U kemm ħatamlu iktar bil-qalb imma tajt uffa rid nitfa' il-tadam pereżempju insejtu issa qiegħed fil-fridge ma nistax imur inġibu. Meta inti ma tkunx ġo flow, tibda tagħmel żbalji. Għax inti moħħok mhux qiegħed kompletament hemm. Allura x'inhu l-vantaġġ? Jekk inti tajt jiena għandi, kull ma għandi 10 minuti llum biex nagħmel salad, jekk inti f'dawk l-10 minuti tneħħi kollox, tifoka kompletament. U tieħu gost u tagħmel dak is-salad, inti wan ħatkun qed tieħu iktar pala mentali, iktar pjaċir minnu, għax inti ħatieħu gost tagħmlu, għax qed tagħmlu qed tara ħisir u qed tagħmlu eżatt kif trid inti u taf li qed tagħmlu tal-kapaċità tiegħek u ħatieħu r-riżultat li trid inti. U fl-istess ħin inti qed tirilassa moħħok u fl-istess ħin qed ikollok iktar ħin. Għax inti qed tagħmlu finqas ħin. Min flok domt nofsija għax inkollu tieqaf, inti għamiltu f'għaxar minuti. U l-istess bħal biċċa xogħol. Per eżempju, meta jkollok biċċa xogħol fuq ix-xogħol, per eżempju, 28% mill-produttività tiġi mitlufa għax in-nies li nkollu jibidlu, jiswiċċjaw, eżatt. U inti qed tfakkarni li jiena diena mela ħafna wkoll li niswiċċja, niftaħ email u mbagħad nirċievi email oħra, u mbagħad niftakar li kelli nagħmel post, mmur nagħmel post ma nispiċċax, nerġa' ngħid hija bil-ħaq kelli nibgħat dak il-pagament pereżempju, nidħol nam. Hija xi ħaġa li naħseb qed niltaqgħu ħafna magħha fil-ħajja tagħna u għalhekk qed inħossu n-neċessità li nitkellmu iktar fuq din flow. Eżatt, għax għandna ħafna iktar distrazzjonijiet da' żmien. Kif għat inti, Claire, għanna ħafna iktar x'namlu u għanna ħafna iktar distrazzjonijiet, allura iktar importanti għalina illi nkunu nistgħu namlu dik il-kapaċità li nifokaw u nafu wkoll, mhux mill-riċerki u mill-istudji biss imma mill-esperjenza personali tan-nies, illi aħna meta nkunu qegħdin preżenti kompletament ġo xi ħaġa ħadkun aħjar. Jekk jiena qed inkun preżenti issa miegħek kompletament. Naf li din il-podcast ħatkun aħjar milli kieku qed naħseb f'affarijiet oħra u m'iniex qiegħda preżenti, imma li tkun preżenti mhijiex daqshekk faċli wkoll. Le. Għax mhijiex daqshekk faċli li tajt. Inkun qed niżbalek ngħidlek li inti jekk jirnexxielek tidħol fi flow tagħmel ċertu affarijiet during the day ħatejnek anke fil-mental well-being tiegħek. Assolutament, għax inti meta tidħol fil-flow qed tagħmel xi ħaġa li qed tieħu pjaċir u qed tieħu dak is-sodisfazzjoni. Għax inti wara l-flow għandek ir-recovery, imma wara l-flow inti tħoss dik il-feeling li għamilta u rnexxieli u ma kienitx ħaġa super faċli, ma kienitx ħaġa li qed niċċaqlaq magħ minn hawnsaw, irid ikun hemm ċertu element ta' skill, ta' challenge anke jekk qed tissajjar, qed tagħmel ċertu element, qed tuża moħħok, qed tuża l-esperjenza tiegħek, qed tuża n-knowledge tiegħek, inti dejjem qed tuża l-kapaċità tiegħek u qed tagħmel xi ħaġa li qed tieħu pjaċir biha. U dak ħajtik is-sodisfazzjon li eżatt li huwa ħajja millek tajjeb għal mental health. Jiena fil-fatt dal-podcast beda mill-fitness journey tiegħi u jien dejjem ngħid jiġifieri għalkemm ix-xogħol ikoll ħafna distrazzjonijiet u hekk. Imma l-unika ħin tal-ġurnata u għalhekk inħobb ħafna l-fitness u għalhekk dejjem nipprit kemm ngħid l-istess affarijiet li dejjem un-nies. Li jien dik is-sija ta' training jista' mhux jaqa' kollox sakemm ma jċemplux it-tfal jew ir-raġel, imma l-pija la tiġini pereżempju l-ebda tentazzjoni li naqbad il-mobile għax tant inkun ikkonċentrata f'dak li qed nagħmel li serraħni. U naħseb hija waħda mir-raġunijiet li għalfejn ngħid li l-fitness jgħinek. Bħalma nagħmlu meta mmorru nagħmlu l-ajsbat pereżempju. Ekku. Jiġi hemm ċertu affarijiet li mbagħad inti tista' tagħmel jekk hemm xi ħadd qed jismagħna.
U għet jajt mamma mija jienek, laqas nibda bieċa xoll u laqas nispiċa. Imma affarijiet li inti tista' tagħmel biex tibda titrenja lilek innifsek, jisna nerġgħu niġu fi żminijiet ta' qabel fejn ma kienx dak id-distrazzjonijiet l-oħra. A selection of sugar-free biscuits. Kulħadd jgħaddi minn żminijiet diffiċli, iżda m'hemmx għalfejn tgħaddi minnhom waħdek. Ċempel 179 u tkellem. Tista' mela bħal kollox qebel prattika fiha u ma nistgħux niġu għal żmien ta' qabel għax aħna qegħdin f'dan iż-żmien illum. Imma li nistgħu nagħmlu huwa li inbidlu ftit kif naħsbu fuq ċertu affarijiet. Jiġifieri inti l-moħħ minn flok ngħidulu tagħmel xejn tikkmandah. Aħna l-moħħ ma nikkmandawhx il-ħin kollu, għax kieku nikkmandaw il-ħin kollu kieku. Najlek mela għanna dawk il-ħisibijiet kolla tikkontrollhom inti mhux kollha. Kieku tajjeb. U xi kultant li rridu nagħmlu naqbdu moħħna u ngħidu inti issa ħadd tikkonċentra fuq di biss għax hekk qed ngħidlek bħalma tagħmel inti fil-fitness klar. Meta tmur fil-fitness tajt inti moħħok tajlu inti jiena hawnhekk ħa nikkonċentra qed nerfa' dan il-wejt bħalissa u ħa nagħmel moħħi hemmhekk u ħa nara kif ħa nerfaħħa, kemm qed inżomm il-barbel. B'saħħa jew le, kif qed jirreġistri l-ġisem tiegħi, il-form, inti qiegħda moħħok kompletament hemm. U dawn nistgħu nagħmluhom fuq affarijiet ta' kuljum. Pereżempju, semmejna l-ikel, kuljum niklu aħna, le? U hija xi ħaġa pjaċevoli. Jekk inti tiekol xi ħaġa u tagħmel moħħok hemm fuq dak li qed tiekol biss. Qabel ma tibda fil-platt, tħares lej il-platt, forsi tapprezza minn fejn hu ġej l-ikel, mbagħad tibda tiekol u iddu l-ewwel waħda. U meta inti tieħu l-ewwel gidma, tajt u ġost iddu u tinnota. U mbagħad tista' tkompli jekk ma jkollokx ħafna ħin biex tkompli pereżempju tieħu l-lanċ u ddum ħafna, imma għalmenu tajt l-ewwel gidma jew tnejn tajt ħa nikolha kompletament mindfully. Allura jkun imoħħi hemm. Bej flow u mindfulness? Ħafna, iva. Għax għal-flow kif għatlek, irti kollok dak il irti kun moħħokem. Jekk m'intix moħħokem, ma tistax issiba. Allura inti biex billi tagħmel il-prattika ta' mindfulness li inti tikkmanda l-moħħ li għamel ċertu affarijiet li jiffoka fuq ċertu affarijiet għal-ċertu momenti, inti qed trabbi lilek innifsek għal-flow biex ikun tista' tkollok iktar flow f'ħajtek. U barra l-mindfulness hemm il-moviment. Għalhekk kif għadt inti sewwa fil-fitness hija faċli ħafna biex ikollok dik is-sens ta' flow. Għax anke meta tmur tiġri, l-ewwel biċċa tkun iebsa u mbagħad taqbad ċertu pass u inti tkun fil-flow tiegħek. Għax inti tkun moħħok hemm, għandek ikkonnektjata man-natura, għandek l-affarijiet li huma challenging, għax il-fitness qatt mhu easy, xejn mhu easy kompletament, allora għandek dak l-element ta' challenge, għandek dak il-moviment għax kemm il-moviment fiżikali tal-ġisem u kemm il-moviment meta jkun hemm affarijiet ta' changes u affarijietek dak huma wkoll triggers għall-flow. Allura jkollok ħafna elementi li jikkombinaw għall-flow u tagħmel xi ħaġa li hija naqra diffiċli. Ekku, jgħidu fil-ħajja professjonali, ħatejni ħafna li nkun flow. Nista' nippjana jien jekk pereżempju għall-argument jiena naf li nkun iktar produttiva fil-għodu. Allura rrid niddixxiplina lili n-nifsi u ngħid mela jiena nagħmel ħa nagħmel nofsija, ma nafx hekk hemmx
ammont ta' ħin ta' kemm persuna jkun in the flow, hemm ammont jiddependi mill-persuna. Is-soltu ma tkunx iktar minn 90 minuta. Okej. Okay. A full flow. Tista' tkun inqas ukoll. Eżempju jekk tagħmel biċċa xogħol. Tajt tagħmel biċċa xogħol u qiegħed fully immersed fija. Mm-hmm. Allora jien nista' nippjana l-ġurnata tiegħi ngħid ara l-iktar affarijiet li rid nikkonċentra fuq fuqhom pereżempju nagħmilhom filgħodu għaliex jien iktar ikun produttiva filgħodu iktar minn filgħaxija. Filgħaxija ma jirnexxilix. Dik naħseb ħatejn. Ħafna tgħinek u aħna bħala bnedmin kollha differenti, il-maġġoranza huma aktar produttivi filgħodu u r-raġuni għax inti tkun straħajt wara lejl. Wara lejl. Imma mhux kulħadd hekk laqas, għax hemm ċertu nies li filgħodu moħħhom ma jkunx daqs kemm ikun tajjeb fil-għaxija u dik hija l-ridim naturali tiegħek u l-aħjar aħna in-natura tagħna ma morrux kontrija meta nistgħu ngħinuha. Ħalli nkunu wista iktar nitlu f'dawn l-istadji ta' flow iktar nkunu nagħtu l-aħjar li nistgħu. Allura iva, pereżempju, fil-każ tiegħek 100% fil-għodu tippjana xi ħaġa u għandek ukoll vantaġġ li jkollok inqas distrazzjonijiet fil-għodu. Mhux distrazzjonijiet fiżiċi biss għax il-mobile tista' titfih, imma mentali wkoll. Li inti matul il-ġurnata tant ikunu ġraw affarijiet illi moħħok huwa iktar diffiċli biex tikkontrollah meta jkun hemm ħafna affarijiet li taf irdi għadhom isiru jew hekk. Allura fil-għodu l-aħjar ħaġa li taqbad, taqbad dik il-ħaġa li taf li għandek bżonn dik il-konċentrazzjoni fuqha. U taqbad tagħmilha. Allura sa qed ngħid bejn u wera jien għandi vizzju, naħseb vizzju jiġi għax mhux ħaġa tajba li nagħmel, pereżempju jekk inkun għal kwiet id-dar naħdem għandi vizzju. Niftaħ il-laptop noqgħod naħdem u nħalli pereżempju xi serja dejja Friends pereżempju li naf ablament m'għandix għal fejn noqgħod attenta ma mbaġġieli pereżempju nħares nitħaw nerġa' nkompli. Imma qisu għaddej dik lili qed ixxekkilni minn flow. Tiċċekkilek, veru, imma per eżempju jiena dik ma nagħmilhiex għax m'inhiex kapaċi nagħmilha, ma naf ħafna nies bħalek li jagħmluha. Allura ma nistax niġi ngħidlek li huwa ħażin għax naf ħafna nies li jiġu jgħiduli li pereżempju jaraw TV series. Inħalli ħaddej ta' ġimgħa kulħadd ħalli ħaddej pereżempju, imma u jaħdmu xorta. Ġifieri jekk dik taħdem għalik għalfejn le. Jekk dik taħdem għalik. Imma mbagħad nistaqsik ħaġa oħra, meta għandek bżonn xi ħaġa fejn għandek bżonn moħħok kompletament li vera tkun il-konċentrazzjoni totali tiegħek. Qas inkun naf li qed jeżisti. Mela inti awtomatikament xorta tidħol fil-flow għax inti distrazzjoni. M'hemmx għalfejn ikunu fiżiċi fiżikament magħluqin, jekk inti tagħlaqhom hemm min pereżempju jaħdem ġo uffiċċju jew ġo ambient store use. Okay. Jista' jidħol ġo flow dak il-bniedem iva jew le. Jekk hu kapaċi li jagħlaq kollox madwaru mentalment, jista'. Ekku. Eżatt. Et u għat li jitkellimni taf xiet najt, allura tfal tagħna żaru l-istudenti u hekk. Ara kemmi iktar challenging il-ħajja llum biex jinnexilhom jistudjaw, biex jinnexilhom jagħmlu assignments. Aħna meta konna niżar ma kenniex il-mobile. Naħseb qed ngħid ħażin jekk ngħid li l-mobile huwa wieħed mill-barriers il-kbar tal-flow. Huwa wieħed mill-barriers għax huwa distraction u l-mobile da' żmien jagħmel ħafna affarijiet, jiġifieri tista' tkun qed tagħmel, tista' tkun qed taħdem sakemm tilab logħba fuqu. Okej. Jiġifieri huwa distrazzjoni imma skont kif nużawh il-mobile, għax li għandu tajjeb ħafna l-mobile ukoll li tista' tipprogramma ċertu affarijiet biex inti tikkontrolla l-ħin tiegħek u tidħol fil-flow. Okej. Hemm settings li inti jistgħu Ekku. Eżatt. Kif kont qed ngħidlek darba kont rajt u konna ddiskutejnija di illi biex inti mela jekk jien qed naħdem u daħalli message WhatsApp għalkemm ma ftaħtux imma l-attenzjoni tiegħi shifted u tlift ftit l-attenzjoni kemm rajt il-message u rġajt poġġejt. U jiena kont rajt u korriġni jekk hux vera li biex nerġa' nidħol in that full flow għandi bżonn 24 minutes. Ekku. Ekku. Issa kemm il 24 minutes għandi f'ġurnata jien. Ekku, u hekk ara kemm għalhekk huwa importanti niġi lura għad-domanda tiegħek għalfejn huwa sek importanti llum, għax ara kemm qed titlef ħin, inti tlef 24 minutes. Ġust għax ridt minflow għax ħares lej messaġġ li ma kienx urġenti pereżempju. Jew żgur. Allura qed tagħmel ċertu settings, jew il-mobile fiżikament tpoġġih fejn ma tistax taraħ, waqt li inti qed tagħmel dik it-task jiena jekk nagħmel pereżempju, jew inkella titfi ċertu notifications.
Ekku. Ikollok ċertu notifications li titfihom u mbagħad taf li għandek ċertu channels li għandek bżonn tirrispondihom dak il-ħin u dawk worth it biex inti toħroġ bil-flow tiegħek dawk tħallihom pereżempju. Din hija xi ħaġa naħseb li rridunna. Ħatpeċi li ħandiskutu għax din hija xi ħaġa li mhux isma' n-nies li għandhom karriera biss irid jadottaw, kulħadd irid jadotta. Minn tfal sa kbar, kemm jekk inti d-dar, kemm jekk inti qiegħed fuq ix-xogħol, hija importanti għalina li nkunu fully concentrated fuq dak li qed nagħmlu. U għandna xi tina soddisfazzjon. Ħanamlu l-ħaġa aħjar u inti Tnaħilek naqa ħsibijiet, jekk tkun bniedem li tinkwieta, pereżempju, bħale, jekk tixxifti għalek naqa l-inkwiet ukoll. Jien xi ħaġa waħda mill-aħjar affarijiet li nixtieq insaqsik, fil-bidu semmejt li inti kont multitasker. Issa multitasking u flow. U ma kontra xurxin. Eżatt. Għajdin da da xej fuq. U fil-fatt hija storja interessanti għax il-boss tiegħi Nathan semmija ġo meeting il-ġimgħa l-oħra tat-tim. Għax aħna nagħtu sessions u Nam, ovvjament nagħlmu illi multitasking mhuwiex tajjeb. Għax mhuwiex tajjeb tal-flow. Jien kont niftaħar li jiena multitasker bit-tfal taf kif tinbiddel in-nepi tagħmel hekk iċċabel il-xi ħadd, jien kont ngħidilhom aħna multitasker tajbin u bazzirt naf li mhux daqshekk tajjeb li tkun multitasker. U imma fil-fattu li inti dawk l-affarijiet ċerta tagħmilhom kollha, imma inti m'intix qed timmultitaskja, you are task switching. Allura hemm differenza. U għalhekk kienet iċ-ċajta fil-meeting tagħna għadna aħna xi kultant ngħidu ċertu affarijiet. U jinstemgħu strambi. Allura ngħidu, allura għalina mort kontra l-valuri in inverted commas tiegħi. U għad ħanfittex multitask għax kien bżonn xi ħaġa li jagħmel li huwa kapaċi li jagħmel ħafna affarijiet u meta tlu jiena multitasker. Ma għalix le tġiġ għadzi għalli għija. Iba bat id-durajt bil-ħin illi jina mwini xat namil multitasking fissens. Task switching. Un bat tal-lim tili namila iktar aħjar. Illi namil task chunking. Per eżemp, jekk jena għandi il-messagġi during the day fuq WhatsApp li irrit nirrispondi li huma personali minn different groups u hekk, namil ċertu ħin għal-jom najtara għandi kwarta nofsi għamil essa ħan għamil dawk il-messagġi. Għax xi ħaġa li nagħmlu aħna nipprovaw li l-affarijiet li jiddistrawna ninjorawhom. Imma huma xorta qegħdin hemmhekk u aħna ma jfissirx. Qegħdin fuq moħħna. Allura xi kultant meta tagħmel ħin għalihom aħjar. Tajt tara mela ħanaħdem għandi siegħa. Ħanagħmel dil-biċċa xogħol li għandi bżonn nagħmilha pereżempju mela fl-għaxra ħaniċċekkja il-WhatsApp messages kollha li għandi u nibda nirrispondi. Dak inti xorta bqajt fil-flow għax inti qed tagħmel l-istess tip ta' ħaġa. Fil-fatt din hija xi ħaġa li qed nisimgħu ħafna, waħda li inti sib pjana l-ġurnata tiegħek. U tniżżel f'kalender isma' minn dak il-ħin sa dak il-ħin tagħmel. Dik u journaling qed nisimgħu ħafna wkoll jekk inti jkollok ħsieb ġo rasek qabel ma torqod speċjalment niżlu fuq diary ħalli ma teqbax daħli tistrih ikollok good night sleep u mbagħad tagħmilha l-aħħar. Jiġifieri naħseb li tippjana ħatejnek iktar tidħol fil-flow. Li tippjana tgħinek iktar, eżatt, tgħinek iktar biex tippjana l-affarijiet il-kbar. Li rridu nqogħdu attenti għax meta nippjanaw l-affarijiet mhux dejjem jiġri kif nippjanaw l-affarijiet għax hemm ħafna tibdil fil-ħajja. U dik huwa wkoll parti mill-flow għax inti meta tkun fil-flow inti kapaċi illi tibdel malajr. Allura jekk inqalalek xi ħaġa, jekk jidħollok messaġġ telefonata li inti trid titlaq mill-idejk u tbiddel il-flow, that is okay as well. Irrid ikollok dik il-mindset li parti mill-flow hija l-moviment, ma ninsowx. Allura il-moviment xi kultant l-aqwa li jkun sejjer għall-iskop it-tajjeb jekk inti għandek skop biex tagħmel xi ħaġa tul ħajtek u li jidħol fl-iskop, mela hekk okej, mela tajt okej, mela issa għandi bżonn niswiċċja minn din ħa nagħmel din għax dak huwa l-iskop u dik hija l-priorità. Għax xi kultant il-priorità irrid ikun ikbar mill- goals li għanna u koll. Ok, all right, eżatt, għax tkun iktar importanti l-ħaġa li tittaħ. Eżatt, jekk per eżempju trid tmur tiġbor it-tifla mill-iskola għax ma tiflax, ma tistax tgħid għalhe għax qiegħda fil-flow issa m'inhiex ħanamilha, dik hija priorità għax jiena parti mill-iskop tiegħi huwa li nkunhom tajba per eżempju. Allura dik qed tidħol ukoll. U l-flow jgħinek li daw l-affarijiet iktar tidhrom għax hemm dik il-moviment. Imbagħad tgħid okej, mela issa ħanerġa' nibda ċ-ċiklu. Ma jimpurtax, recovery nerġa' nibda. Le hija xi ħaġa u vera ħadd tpiċir li aċċettajt li sedin għax din hija xi ħaġa li jekk tfittxu ħassibu ħafna informazzjoni fuqha u li hija waqgħiż kważi neċessità fil-ħajja tagħna li nkunu konxji tal-affarijiet li qed nagħmlu. Neħdu pjaċir nagħmluhom l-affarijiet
unkunu fully concentrated minar daw il-ħafna affarijiet li qed jiġru madwarna. Għaliex aħna qed nitlu jisuf dirratt li tara jinna Facebook jew Instagram u tispiċċa taħla ħafna ħin fuqek, tiqpa taħseb fuq dak il-ħin, u mbagħad tispiċċa tgħidilhom x'għamilt bis-sens. Allora dan huwa suġġett importanti ħafna u vera nixtieq ningrazzjak talli jogħġbok tiġi u hija xi ħaġa li forsi ħaniċċellenġjakom u ħanibda nagħmilha jiena wkoll tisma' jien x'għamilt illum illi vera tħalt fiha l-biċċa ta' xogħol naħseb u iktar ma tkunx konxja tagħha mbagħad iktar issir konxju u tkun iktar ikkonċentrat biex tagħmel iktar affarijiet matul il-ġurnata il-ħajja tugda sens ta' soddisfazzjon at the end of the day. Grazzi ħafna Defni tal-ħin tiegħek vera ħadd pjaċir nittama li dawk li qed jarawna ħajsibuh interessanti kemm siftu jien imma konvinta u proset ħafna tax-xogħol tiegħek. Grazzi lilek. Grazzi ħafna, grazzi tal-li kontu magħna jekk tistgħu taqsmu dan il-podcast ma' min taħsbu li jinteressah suġġett bħal dan. Napprezzaw ħafna tlu fil-YouTube channel, fl-Apple Podcast, issibuna wkoll fuq Instagram, tistgħu tagħmlu subscribe u tkunu tafu bil-podcast kollha li qed nagħmlu. Grazzi ħafna u nsellmilkom.